Flimkien mal-mexxejja tal-Bosnia u Herzegovina, l-Maċedonja ta' fuq, il-Montenegro, il-Kosovo, l-Albanija u s-Serbja, il-mexxejja Ewropej fosthom il-Prim Ministru Robert Abela jiddiskutew l-impenn politiku tal-Unjoni Ewropea mal-Balkani tal-Punent f'diversi oqsma, inkluż il-politika barranija u dik ta' sigurtà, il-bini ta' pedament ekonomiku għal-ġejjini u it-trażżin tal-impatt tal-gwerra ta' aggressjoni tar-Russja kontra l-Ukrajna, kif ukoll il-kooperazzjoni fil-ġestjoni tal-immigrazzjoni u l-ġlieda kontra l-korruzzjoni u l-kriminalità organizzata. Ġew diskussi wkoll l-isfidi ġeopolitiċi attwali u kif dawn qed jaffettwaw liż-żewġ reġjuni. F'kummenti lil ġurnalisti qabel il-laqgħa, il-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa fisser dan is-summit bħala wieħed importanti fost oħrajn għax il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u tal-Balkani tal-Punent jaqsmu bejniethom valuri u storja komuni. For all of us, the enlargement is a priority. We are already committed to this enlargement, and all of us, we believe that this enlargement is the most important geopolitical investment in peace, security and prosperity. Ir-rappreżentantoli tal-Unjoni Ewropea l-Affarijiet Barranin u l-Politika ta' Sikurtà Kaja Kallas qalet li l-Balkani tal-Punent huwa reġjun importanti għall-Unjoni Ewropea u esprimiet tama li jkun hemm avvanzi fir-relazzjoni u l-proċess ta' tkabbir fil-5 snin li ġejjin. Semmiet li ġie ffirmat ftehim ta' sħubija għas-sigurtà u d-difiża bejn l-Unjoni Ewropea u l-Albanija li diġà hemm ftehim ieħor ta' dan it-tip mal-Maċedonja ta' fuq. Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola rimarkat li tkabbir hija l-akbar għodda ġeopolitika l-Unjoni Ewropea għaliex akbar ma tkun l-Unjoni aktar tkun b'saħħitha. Il-President tal-Montenegro Jakov Milatovic qal li l-Montenegro huwa l-uniku pajjiż tal-Balkani li fetaħ il-kapitli kollha biex jissieħeb fl-Unjoni Ewropea u għalaq 6 bil-mira li jkun 28 pajjiż li jissieħeb fl-Unjoni Ewropea fl-2028. Dan kien l-ewwel summit immexxi mill-President Antonio Costa minn duħa il-kariga bħala President tal-Kunsill Ewropew ftit tal-ġimgħat ilu. Il-mexxejja tas-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea inkluż il-Prim Ministru Robert Abela ser jerġgħu jiltaqgħu il-ħamis għal summit l-aħħar wieħed għal din is-sena. It-taħdidiet mistennija jiffukaw fuq l-Ukrajna, l-Unjoni Ewropea fid-dinja, il-Lvant Nofsani, ir-reżiljenza u t-tħejjija, il-prevenzjoni tal-kriżijiet u mezzi ta' rispons u l-immigrazzjoni fost oħrajn. Il-President Costa stieden lill-President tal-Ukrajna Volodymyr Zelensky.